Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għandha jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! L-għodwa tajba. Illum ġurnata sabiħa. U qegħdin ħdejn ir-razzett favorit tagħna. Ejja ħanaraw min joqgħod f'dan ir-razzett. Qed tarawha din ir-rota ħamra? Din ta' Zizi. Ejja ngħidula flimkien. Zizi! Zizi! Ara fejn Zizi? Zizi hija baqra kurjuża, bil-għaqal u tħobb lil kulħadd. Zizi tgħix hawn f'dan ir-razzett. Mela dan huwa ir-razzett ta' Zizi. Zizi qed turina fejn tgħix. Iva Zizi, konna qed ngħidu kemm hu kbir ir-razzett tiegħek. Ir-razzett ta' Zizi għandu żewġ bibien u 5 twieqi. Ejja nsibuhom. Ħanoddu twieqi l-ewwel. 1, 2, hemm żewġ twieqi fis-sular t'isfel. 3, 4, hemm żewġ twieqi oħra fit-tieni sular. U 5. L-aħħar tieqa qiegħda fil-kamra ta' fuq il-bejt. 1, 2, 3, 4, 5. 5 twieqi. Issa l-bibien. Dan l-ewwel bib. Bib blu. Ngħidulu l-bib ta' barra. Il-bib li Zizi tuża biex tidħol u toħroġ mir-razzett. U dan huwa l-bib tal-garaxx. Il-laħwa kemm hemm imbarazz fil-garaxx. Ara, Zizi, tilqilha ħafna mill-kulur. Ejja ħanatuha l-kuluri flimkien. Għandi dawn il-kuluri. Irridu nużawhom kollha biex bihom nimlew il-partijiet bla kulur. Din taw vjola. Dan hu l-vjola. U din tawn safra. Mela nimlewa bil-kulur isfar. Dawn it-tnejn nimlewhom biċ-ċelesti. Fadal l-aħħar kulur. Imma għandi żewġ dbabar mingħajr kuluri. L-aħħar 2 nimlewhom bl-oranġjo. Żomm ftit. U xar Zizi? X'kulur se nagħmluh? Ejja nippruvaw l-isfar. Leta? Mela ċelesti? U le, din mhux Zizi? Mela forsi vjola? U lex qed nagħmlu? Iva, dak hu. Xar Zizi għandu kulur kannella. Grazzi kuluri. Ara
Zizi għada dieħla minn dawra bir-rota ħamra tagħha. L-arja ta' barra fetħitilha l-aptit. Qabada l-ġuħ. X'għandek aptit tiekol, Zizi? Iva, x'idea tajba dik? Zizi se tiekol frotta. Għandha skutella mimlija frott. Fiha tuffieħ, lanġas u anke banana. X'se tagħżel, Zizi? Tuffieħa, lanġasa jew banana? Zizi għandha ptit tuffieħa ħamra, il-kulur favorit tagħha. Jam, jam! Hello, tfal! Intom ġaltajtu ma' Zizi ux? U Zizi tiftakru x'annimal kienet? Ħanejnkom ftit. Kienet il-jumfant, tigra, jew baqra. Taġġilx, aħsibha sew. Iva, baqra! Zizi hija l-baqra ħabiba tagħna. Din il-baqra tħobb ħafna suq ir-rota. U tiftakru x'kuluri r-rota ta' Zizi? Blu, ħamra, jew safra. Ir-rota ta' Zizi hija ħamra għax dak huwa l-kulur favorit tagħha. Isma', issa jien ħanagħmel bħal Zizi wkoll ta' ħammur niekol xi ħaġa għax qabadni l-ġuħ. Intom x'se tieklu tfal illum? Il-lawa kemm se tiftħu l-aptit. Narakom! Zizi. Razzett. Il-bib ta' barra. Tieqa. Żewġ titwieqi. Rota ħamra. Tuffieħa. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.